Il-Pulizija tinvestiga każ fejn koppja tallega li r-raġel kien imsawwat minn membri tal-Korp tal-Pulizija. U allegat li l-każ seħħ fil-lejl ta' bejn is-Sibt 2 u l-Ħadd 3 ta' Mejju. Fil-programm Xarabank il-koppja Jean Paul u Ġeżjon allegaw li waqt li kienu qed isuqu fil-bypass ta' bejn il-Mossa u l-Imġar twaqfu minn żewġ pulizija. Qalu li fuq il-post il-pulizija attakkaw lil Jean Paul. Kif l-arsej kien jitkellem il-pulizija liħor u għet mill-pulizija qabdu minn wara, minn on u qabatet bil-pon. U l-pulizija liħor mbagħad ġim minn wara u beda jsommu. Iżda rapportat f'Xarabank wassal reazzjoni jibsa tal-Police Officers Union. L-Ispettur Sandro Camilleri, l-President tal-Unjen tal-Pulizija, isostni li l-vittmi fil-każ huma l-Pulizija. Jidher biċ-ċar si għamil rapport uffiċjali, eċċetera, illi hemm inkongruenzi kbar f'dak li huwa allegat. Ngħidha b'wiċċi minn quddiem illi l-vittmi f'dan il-każ huma l-Pulizija. Skont l-Ispettur Camilleri, il-mara involuta fil-każ insulentat lill-Pulizija fil-waqt li dawn għalaw diversi daqqiet huma u jippruvaw jikkontrollaw lis-sewwieq. F'dan il-każ il-Pulizija għandhom diversi ġrieħi ċertifikati dan kollox katalogat bid-daqqiet kollox b'ritratti u evidenza oħra. Għajtu għall-assistenza immedjatament huma wara li daw din il-vettura is-serrep eċetera u x-xufier kien mingħajr seatbelt jitkellem fuq it-telefon ċellulari tiegħu. L-Ispettur Camilleri s-sokta jgħid li kollox beda mal-mument li żagħżugħ ta' karta tal-identità falsa. Qalulu li dak huwa rejat li tagħti informazzjoni falsa, dettalji falsi il-Pulizija, reġa' tagħha falsa tieni darba. Mat-tielet darba ħareġ u mill-ewwel attakka l-Pulizija. Fej fħim minnhom anke kien se jgħallaq mill-Pulizija fl-art, kieku ma qalawx liħor il-kollega minn fuqu. Jidrinna wkoll li fuq il-kollutazzjoni anke ħabad ġol biba tal-vettura tal-Pulizija huwa stess. B'hekk f'dan il-każ il-verżjonijiet ivarjaw bil-kbir u hija l-investigazzjoni li qiegħda ssir li mistennija tibda tagħti indikazzjonijiet iktar ċari tax-ġara fil-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd.